Illum kelli l-opportunità li nikkonferma u nagħti s-serħan tal-moħħ l-garanziji min-naħa tal-Partit Nazzjonalista illi l-Partit Nazzjonalista jibqa' jaħdem favur il-ħaddiema bil bla dubju ma' min irid jkompli jaħdem bis-serjetà b'dan il-mod u gvern immexxi minni jassigura illi l-ebda ħaddiem ta' Stewart ma jitlef l-impjieg tiegħu għaliex aħna nemmnu illi l-ħaddiema kollha għandhom id-dritt li jaħdmu u mhux sewwa li jkunu vittmi ta' kontratti li huma fraudolenti u korrotti bħalma huwa dan id-deal. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'laqgħa li saret l-4 wara nofsinhar fejn waqt żjara li huwa għamel fil-kwartieri tal-Union fil-Florjana. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien mal-kap eżekuttiv tal-UHM Joseph Vella iddiskutew it-triq il-qudiem wara li fl-aħħar jiem il-qorti annullat il-ftehim kundannabbli ta' 3 sptarijiet bejn il-Gvern u Stewart Healthcare. Bħal Partit Nazzjonalista l-UHM għandha ġlieda fejn fiha qed tipproteġi il-ħaddiema ta' Stewart u allura għandha ġlieda x'fehmet illi dan id-deal kien wieħed illi trid toqgħod attenta minnu fil-fatt lanqas aċċettat illi tiffirma ftehimiet mal-kumpanija għaliex mill-ewwel għażlet illi tagħmel dmira b'rispett kif huwa dmir tagħha lejn il-ħaddiema. U l-Partit Nazzjonalista allura mhux biss jafferma dan, mhux biss japprezza dan, imma allura jkompli jiġi jiltaqa' ma' unions bħal UHM biex isaħħaħ ir-relazzjoni ma' wkoll jitgħallem. Matul iż-żjara tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni jiltaqa' mal-ħaddiema tal-UHM u ringrazzjahom għax-xogħol li jagħmlu fil-qasam tad-drittijiet tal-ħaddiema u relazzjonijiet industrijali u anke l-pożizzjoni li l-Union ħadet fil-kwistjoni tal-isptarijiet. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-UHM Joseph Vella spjega kif il-Union ilha mill-bidunet twissi l-ftehim dwar l-isptarijiet ma kienx fl-interess tal-poplu fil-waqt li fakkar li kienet il-UHM li fl-2016 flimkien mal-Union tat-tobba kienet għamlet it-talba sabiex dan il-kuntratt ikun investigat mill-Awditur Ġenerali. Madana kollu l-kap eżekuttiv wissa li l-istorja għadha d-dejja għaliex il-ħaddiema li kienu ġew ingaġġati minn Stewart għadhom qed jiġu diskriminati. Vella fisser kif dawn il-ħaddiema minkejja li jagħmlu l-istess xogħol tal-kollegi tagħhom li huma fuq il-kotba tal-gvern għandhom kundizzjonijiet inferjuri u dan imur kontra l-prinċipju ta' paga ugwali għal xogħol tal-istess valur. Għalhekk huwa forma ta' diskriminazzjoni u m'għandux jiġi aċċettat. Ovvjament ma nistax jonqos li fl-laqgħa bħal tal-lum tkellimna fuq is-sitwazzjoni ta' Stewart minħabba li kemm il-Partit Nazzjonalista għadu kemm ħareġ mill-kawża tiegħu bis-sentenza tal-qorti li ħarġet il-ġimgħa l-oħra u kemm il-UHM qed tistenna biex ikollha sentenza mill-istess qorti rigward il-ħaddiema li kienu jaħdmu ma' Stewart u li l-agreement, il-ftehim li l-UHM kienet għamlet mal-gvern biex tirtira l-azzjonijiet industrijali ma ġiex onorat. Meta dan sar min-naħa tal-gvern ma onorax il-ftehim kienet joħloq preċedent ikra ħafna għal relazzjonijiet industrijali. Il-kawża separata li l-UHM fetħet kontra l-gvern wara li l-gvern laburista ma onorax ftehim bil-miktub li fih kien takentu lil ħaddiema ta' Stewart li jkunu trasferiti mal-gvern bl-istess kondizzjonijiet ta' sħabhom se tkompli tinstema nhar il-ħamis 16 ta' Marzu. Intant fl-istess laqa tħabbar ukoll il-UHM se tkun qed tieħu sehem fil-protesta nazzjonali bit-tema Int jixraqlek aħjar li se ssir nhar il-ħadd li ġej fit-3:30 quddiem Kastilja.